darejtni ħażin biex inderri neħtieġ li nkun ħdejk kemm kien jiswili li qatt ftit attent int lil maġiri għajn tafer inħossok qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhux imħabba li għandi għalik għada x-xemx mhux tila u risser fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilma' ħdija din qalb li tgħix b'imħabba lik ma ridtekx tinsa l-wedid nerġa' ntennilek li lilek irrid intlaqwa tama għall-isbaħ ġejjin elsa qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilma' ħdija din qalbi tgħix b'imħabba li kont lobt u qolt mibluħ li mħaddam lejk bidmuħ finni keddejt nirtod għax rajtek mort il-bot fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilma' ħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik din qalbi